F'intervista esklusiva ma' dan l-istazzjon l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Mario Grech fost l-oħrajn kien mistoqsi dwar ir-riżenja tal-Arċisqof Pawlo Cremona u l-ismijiet li qed jissemmew fil-midja li jistgħu jinħattru minfloku. Fost dawn l-ismijiet kien hemm tal-Isqof Grech stess. F'mumenti bħal dawn jien naħseb illi rridu nitkellmu inqas bejnietna imma nitkellmu iktar ma' Alla biex għażliet bħal dawn isiru fid-dawl tal-Ispirtu s-Santu. X'qed jgħid l-Ispirtu talla lill-Knisja lokali f'Malta. Staqsejna wkoll lill-Isqof ta' Għawdex dwar id-diversi każi ta' abbużi u allegati abbużi sesswali minn reliġjużi u qal li dawn jikxfu x'inhi r-realtà tas-soċjetà u tal-Knisja. L-esperjenza umana, l-umanità feruta, l-umanità dgħajfa. Waħna r-reliġjużi u l-qassisejn huma parti minn din l-umanità. Daqshekk m'iniex infisser illi għandna nagħlqu għajnejna jew li ma nieħdux il-prekawzjonijiet meħtieġa biex inħarsu lil minu anke dgħajjef u allura il-minuri tajjeb. Imma l-Isqof Mario Grech qal li minkejja dawn il-każi għandna napprezzaw il-ħafna ġid li qed isir mal-familji tagħna. Hemm ħafna ġid moħbi li qed isir. U jispjega wkoll il-ħtieġa li l-Knisja tiskopri lingwaġġ ġdid kif twassal il-messaġġ tagħha u l-liturġija. Aħna għandna dan id-dmejr illi nfittxu espressjoni iktar friska tajjeb illi ma tibdilx l-essenza, is-sustanza, imma tagħmilha iktar komunikabbli.